National Lottery PLC, sussidjarja ta' Easy Group, l-erba filgħaxija żvelat l-identità l-ġdida tagħha b'isem National Lottery, illi se tkun qed tieħu post il-Malta Coal Lotteries. F'attività illi saret fl-imdina, l-kumpanija ħabret il-pjani tagħha sabiex tniedi l-Lotterija Nazzjonali. L-attività kienet indirizzata mill-uffiċjal kap kummerċjali ta' Easy Group, Franco De Gabriele, li ddeskriva l-proċess li wassal għall-loti tal-konċessjoni biex titħaddem il-Lotterija Nazzjonali ta' Malta, illi hi l-operazzjoni ewlenija tal-lob f'Malta li tipprovdi servizz lil-mijiet ta' eluf ta' persuni kull ġimgħa. Wara 18-il sena mill-privatizzazzjoni tal-Lotterija Nazzjonali ta' Malta fl-2004, il-Lotterija issa se tkun immexxija għall-ewwel darba minn kumpanija Maltija li l-missjoni tagħha hi li tipprovdi lis-suq b'servizz li huwa lokali, innovattiv u tal-ogħla livell ta' kwalità. Il-grupp huwa kommess li jiġi fis-suq titjib fil-prodotti eżistenti, prodotti ġodda biex jespandu l-firxa attwali tal-lob kif ukoll investiment f'sistemi ġodda. Da biex jiġi żgurat li s-servizz offrut ikun tal-ogħla livell. Il-grupp irrid ukoll li fuq medda ta' sentejn isir investiment ta' 125 miljun euro. Waqt l-attività intwerriet produzzjoni audiovisiva li turi l-iżvilupp storiku tal-Lotterija ta' Malta. Il-filmat wara simbolikament it-tradizzjoni lokali b'rabta mal-lob tal-Lotterija Nazzjonali u l-kontribut strateġiku tal-Lotterija lejn is-soċjetà. National Lottery PLC se tieħu fidha l-operat kollu tal-Lotterija Nazzjonali ta' Malta mingħand Malta Coal Lotteries fil-5 ta' Lulju, bl-ewwel tlugħ tal-lottu li jsir is-sibta wara.